Il-Gvern ippubblika dikjerazzjoni uffiċjali tas-Summit tal-Med9 li ġiet maqbula bejn il-mexxija tal-Kroazja, Ċipru, Franza, il-Greċja, il-Portugal, is-Slovenja, l-Italja u Malta u s-Segretarju tal-Istat għall-Affarijiet Ewropej ta' Spanja. F'laqgħa li saret fi żmien ta' gwerra fl-Ewropa u fost pressjonijiet ekonomiċi, soċjali u ġeopolitiċi li kull ma jmur qed jiżdiedu, il-mexxejja esprimew is-solidarjetà tagħhom għas-sitwazzjonijiet koroħ u t-telf tal-ħajjiet riżultat ta' diżastri naturali riċenti fil-pajjiżi ġirien. Fid-dikjerazzjoni kitbu kif bħala pajjiżi fin-naħat isfel tal-Unjoni Ewropea qed jippreżentaw soluzzjonijiet innovattivi u strateġiċi bbażati fuq id-dialogu li għandhom jikkontribwixxu għal politika Ewropea komprensiva li tippromovi l-paċi, l-istabilità u l-prosperità. F'dan il-kuntest il-mexxejja ppreżentaw 10 punti b'impenn ċar. Fl-ewwel punt saħqu fuq l-importanza ta' reġjun Mediterran stabbli, paċifiku u prosperu. Filwaqt li laqgħu l-impenn fuq livell Ewropew bl-aġenda l-ġdida tal-Mediterran qalu li dan il-momentum irid jibqa' u fil-fatt se jibqgħu jenfasizzaw l-importanza li dan l-impenn jissaħħaħ b'aktar ħidma u sinerġija mal-Unjoni tal-Mediterran. Fit-tieni punt il-mexxejja kkundannaw il-gwerra fl-Ukrajna u tenew id-determinazzjoni tagħhom li jibqgħu jappoġġjaw l-indipendenza u s-sovranità tal-Ukrajna. Sejħu Russja biex twaqqaf l-attivitajiet militari b'mod immedjat u sħiħ mit-territorju kollu tal-Ukrajna. It-tielet punt tratta l-immigrazzjoni irregolari li għadha realtà sensittiva u komplessa li teħtieġ rispons sostenibbli u holistiku Ewropew. Il-mexxejja qalu li bl-għajnuna tal-Frontex u tal-Aġenzija Ewropea tal-Ażil hemm bżonn ta' rispons rapidu għall-isfidi tal-wasliet li qed jiżdiedu fir-rotot Mediterranji. Hawnhekk sejħu għal kolleġislaturi biex jaġlu negozjati dwar il-patt tal-migrazzjoni u l-ażil li għandu jipprovdi l-assigurazzjonijiet meħtieġa lil pajjiżi mill-qutin li l-ħtiġijiet tagħhom se jkunu indirizzati. Sejħu wkoll li żjed sforzi mill-Unjoni Ewropea. Fir-raba' punt il-mexxejja semmew id-diżastri naturali li laqtu lir-reġjun fl-aħħar xhur li l-maġġoranza tagħhom huma riżultat ta' tibdil fil-klima. Dawn inkludu arar, nirien, sħana qawwija, nixfa u livell tal-baħar li qed jogħla, speċjalment fil-Baħar Mediterran. Dawn kollha waslu għal telf ta' ħajjiet u effett fuq il-livell tal-għajxien li jaffettwa lill-ekonomiji, lis-soċjetajiet u l-infrastruttura kritika fosthom anki s-sistemi tas-saħħa. Il-mexxejja qalu li għandu jiġi analizzat l-impatt ta' tibdil fil-klima fuq oqsma li huma kruċjali għall-kwalità tal-ħajja, bħas-saħħa, l-agrikoltura, s-sigurtà tal-ikel, l-enerġija, l-ilma u t-turiżmu. Qalu wkoll li hemm bżonn aktar ħidma biex is-servizzi tal-emerġenza Ewropea jkunu preparati aħjar, sinerġija akbar ma' settur privat u aktar kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet responsabbli għal protezzjoni ċivili, anke ma' pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. F'kuntest simili il-5 punt jitkellem fuq l-importanza tal-protezzjoni ta' riżorsi naturali, inkluż l-maniġjar tar-raba, tal-ilma u l-konservazzjoni tal-ekosistemi marittimi u kostali. Hawnhekk id-disa rappreżentanti tal-pajjiżi tal-Med9 laqgħu l-isforzi li saru mill-Ministri tal-Enerġija waqt il-laqgħa ministerjali li saret f'pajjiżna f'Mejju li għadda. Is-sitt impenn tal-mexxejja tratta s-settur soċjali qablu li jużaw is-Sena Ewropea tal-ħiliet biex jiżviluppaw policies li jħeġġu ħiliet innovattivi u li jservu tul il-ħajja li fl-istess ħin jissarfu f'pagi msaħħa u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Is-seba' punt tkellem dwar it-tmiem ta' riforma tal-Economic Governance Framework of the EU. Bil-mexxejja jemmnu li riforma għandha ssaħħaħ l-abilità tal-Ewropa li trawwem tkabbir ekonomiku f'maniera sostenibbli u li tikkunsidra l-karatteristiċi uniċi ta' kull pajjiż. It-tmien suġġett kien is-suq waħdini b'impenċar mill-mexxejja biex jiġi rikonoxxuti realtajiet ġeografiċi ta' kull stat membru ħalli tissaħħaħ il-konnettività fih dan is-suq waħdini. Id-disa' impenn jitkellem dwar it-tisjieħ tal-proġett Ewropew biex tkompli l-integrazzjoni bejn il-pajjiżi. Huma konfermaw l-impenn sieħu inekwivoku tagħhom għas-subija tal-Balkani tal-Punent, tal-Moldova u tal-Ukrajna fl-Unjoni Ewropea. Fl-10 u fl-aħħar punt il-grupp tal-Med9 innota kif il-membri fiħdanu jiffurmaw terz tal-Istati Membri Ewropej u bħalma diġà sar fil-passat riċenti se jsiru aktar laqgħat tal-grupp biex iservu ta' opportunità fejn tiġi ppreżentata l-viżjoni tal-pajjiżi fir-reġjun tal-Mediterran u dan f'setturi varji. Għaldaqstant il-mexxejja qalu li se jiżdiedu l-laqgħat anki tekniċi biex jiżguraw proċess kontinwu biex l-anijiet jintlaħqu għal benefiċċju taċ-ċittadini. Id-dikjerazzjoni temmet tgħid li s-summit li jmiss se jsir f'Ċipru.